Il-President tal-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola, stqarret mal-Gazzetta Taljana La Stampa li fil-waqt li saqajja jinsabu fil-Mediterran, iżda rasa tinsab il-Finlandja, l-akbar fruntiera mar-Russja. Metsola kienet qed tiġi intervistata waqt mawra li għamlet l-Italja aktar kmieni din il-ġimgħa. Mal-Gazzetta Taljana l-Europarlamentari Nazzjonalista li din il-ġimgħa qalet ukoll li moħħa fil-Parlament Ewropew u tennit l-appoġġ tagħha għall-kap nazzjonalista Bernhard Grech tkellmet dwar il-gwerra fl-Ukrajna. Matul din l-intervista Metsola kellha kliem ta' tifħir għall-insistenza tal-Kanċillier Ġermaniż u li l-Ukrajna tingħata provvista ta' missili li laħqu għal distanzi twal. Il-Kanċillier Ġermaniż kien ġie kwotat li jgħid li dawn għandhom ikunu missili li laħqu sar-Russja. Metsola faħret il-pożizzjoni ta' Merz u qalet li din id-deċiżjoni missa ilha li tieħdet. Matul l-intervista Metsola proponiet li tinħoloq struttura ta' difiża Ewropea bħalmi il-Frontex fejn meta pajjiż jiġi bżonn lajnuna, il-pajjiżi kollha l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea jibatu l-forzi tad-difiża tagħhom u dan ikun ikkontrollat mill-Unjoni Ewropea. Metsola hi magħrufa għall-insistenza qawwija tagħha lil pajjiżi kollha tal-Unjoni, inkluż Malta, jixtru l-armamenti tal-gwerra. Il-Gvern Malti permezz tal-Prim Ministru Robert Abela kien ċar għal diversi drabi li Malta tinvesti biss fil-paċi u f'tentattivi għal paċi kif dejjem għamlet u bħarsin sieħ għan-newtralità u mhux fl-armamenti.